Kif waslet biex tispiċċa sena u tibda sena ġdida, laqda mhux governattiva flimkien għall-ambjent aħjar fakret lill-pubbliku dwar ix-xogħol li għamlet u li se tkompli tagħmel fix-xhur li ġejjin. Laqda qalet li l-għan prinċipali fil-bidu tas-sena 2024 se jibqa' li tissilet kontra l-permess li ħareġ għal blokka ta' 22 appartament dejn it-tempji tal-Ġgantija fix-xahar Għawdex li ma permess jikser numru ta' liġijiet u regolamenti relatati ma' żvilupp dejn bini meqjus li huwa l-eqdem bini fid-dinja u li jgawdi it-titlu tal-UNESCO bħala sit ta' patrimonju dinji. Għadan il-għan laqda flimkien ma' Ramblers Association Għawdex Malta kif ukoll ħafna mir-residenti tax-xara fil-21 ta' Diċembru sottomettew appell kontra dan il-proġett. Bini kontroversjali li dwaru tkellem anke l-Partit Nazzjonalista b'saħħa matul l-aħħar ġimgħat. Intant fl-2023 flimkien għall-ambjent aħjar ħadmet fuq għexieren ta' każi li involvew deċiżjonijiet tal-awtorità tal-ippjanar. Dan sabiex tipproteġi l-ambjent tipiku Malti li qed jintilef inkluż fiż-żoni urbani. Laqda fakret li kienet kruċjali meta bl-appoġġ u bil-ħidma tagħha naqdet ma' grupp ta' residenti ta' Ħalbalzan biex jiġi rifjutat mill-awtorità tal-ippjanar proġett kbir li kien se jinkludi 90 appartament. Bl-istess mod laqda għenet lill-residenti ta' Ħallija sabiex jirbħu kontra proġett ta' bini ta' appartamenti f'żona li kien fija biżdjar u jistax jonqos ix-xogħol li sar biex titwaqqaf laqda residenti Slimiżi li Magħqda diġà għamlet l-ewwel protesta biex titjib il-kwalità tal-ħajja f'Tasliema.